Din mhix l-ewwel darba li f'Malta kien hawn aktar minn 2000 każ attiv ta' COVID-19, però n-numru ta' nies l-isptar għall-kura fi żmien meta ma kienx hawn vaċċin jew kienu ftit nies biss li tlaqmu kien ferm aktar minn dak li hu llum. Analiżi tal-MaltaToday rimarkat kif sal-ġimgħa l-oħra kien hemm 15-il pazjent bil-COVID l-isptar Mater Dei, meta f'Marzu li għadda bl-istess numru ta' każijiet attivi kien hemm 250 persuna rikoverati l-isptar. Fatturi ieħor li jissemma li jikkontribwixxi għal numri baxxi fl-isptarijiet huwa dak li l-maġġoranza tal-infezzjonijiet ġodda huma fost nies li għandhom bejn l-10 snin u 39 sena li minn dejjem kienu rari li jispiċċaw l-isptar. L-analiżi bi grafika ċara li turi li n-numru ta' nies l-isptar naqsu jitfit ma' żieda fin-nies li ħadu l-vaċċin ikkonkludiet li t-tilqim qed jaħdem. Dan qed ikun innotat madwar id-dinja għalkemm ix-xjentisti għadhom ma jafux kemm iddum l-immunità jew meta hemm bżonn tittieħed doża addizzjonali. Minkejja din l-analiżi li tagħti sens ta' tama li l-ar għadda, xorta wieħed irid joqgħod attent u jipprova jżomm min numri baxxi kemm jista' jkun, speċjalment minħabba li gruppi fil-popolazzjoni bħal nisa tqal u tfal ma jistgħux jieħdu l-vaċċin. Ir-rapport jirrimarka l-fatt li Malti hija fost l-aktar pajjiżi fid-dinja brati għoljin ta' tilqim u dan jagħti l-opportunità lill-Gvern biex ikun kreattiv fil-miżuri li jieħu filwaqt li jesplora possibiltajiet xprunati mill-vaċċin. Ir-rapport jelenka wkoll iż-żewġ għanijiet tal-Gvern wara d-deċiżjonijiet li ħa biex jikkontrolla l-infezzjonijiet. L-ewwel wieħed li jżomm ir-rata ta' mwiet baxxa kemm jista' jkun u t-tieni li l-isptarijiet ma jikkrollawx. Issa, b'aktar minn 80% tal-popolazzjoni imlaqma, il-Gvern laħaq dawn iż-żewġ għanijiet fl-istess waqt li naħħa restrizzjonijiet b'mod meqjus.